Il-ħamis filgħodu ssoktat il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' Jorgen Fenech, negozjant akkużat bil-kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, fejn l-ewwel xut kien Logan Woods, il-kaptan ta' Dajsa li fl-20 ta' Novembru 2019 kien flimkien ma' Fenech meta dan tal-aħħar ġie arrestat mill-awtoritajiet. U saħaq illi fi-19 ta' Novembru 2019 lejlet l-arrest ta' Jorgen Fenech kienet jipprepara l-jott ta' negozjant fil-marina ta' Porto Maso sabiex imorru sqallija ħalli għamlulu manutenzjoni ta' rutina, proċess il-istqar li kien jitwettaq kull sena bejn Novembru u Diċembru. Spjega li kienet proċedura minħabba sigurtà li ma jivvjaġġax lejn sqallija waħdu u dakinhar offra li jiġi miegħu l-istess Jorgen Fenech. Woods sostna li oriġinarjament id-data pjanata kellha tkun fl-ewwel ġimgħa ta' Diċembru, madankollu insista li qatt ma kien hemm data fissa u għaldaqstant Fenech kien talbu sabiex jitilqu f'Novembru, ftit jiem qabel l-arrest tiegħu. Żvela li membri tas-sigurtà f'Porto Maso għal ħabta ta' tlieta ta' filgħodu ħafżawhom illi kien hemm xi membri tas-CID fl-inħawi. Woods jistqarru wkoll illi fil-post bdew jinġemgħu xi fotografi u cameramen. Wieħed minnhom xed Woods żvela miegħu dak kollu illi kien ser jiġri u sostna illi l-pjan tiegħu kien illi jitlab id-dajsa sqallija u jinżel lura Malta bil-katamaran fil-waqt li insista il ma kellu l-ebda ħjiel tal-pjan illi kellu Jorgen Fenech. Fis-seduta kellu jixet ukoll it-tabib Adrian Vella, it-tabib ta' Jorgen Fenech u Keith Schembri illi ġie akkużat illi għadda ittra bejn Schembri u Fenech waqt illi dan tal-aħħar kien arrestat. Madankollu Vella kien indispost. Sa dan it-tant il-Maġistrat Rachel Montebello talbet lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa sabiex jinvestiga t-tixrid online tar-recordings ta' Melvin Thoma. Saħqet illi dan huwa disprezz lejn il-qorti u insistiet illi mhux tollerabbli li tiġi sfidata ordni tal-qorti. Dan wara illi f'Jannar u f'Lulju li għaddew kienet ordnati li dawn il-klips ma jkunux ippubblikati. Semmiet bismu lill-lettur fl-Università ta' Malta Simon Merċieqa wara illi dan ippubblika recordings fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook. L-avukati Gianluca Caruana Carin, Marian Camilleri u Charles Merċieqa qegħdin jidhru għal Jorgen Fenech. Prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispetturi Keith Arnoker Zara bl-assistenza tad-Deputat Avukat Ġenerali Philip Gallia Farrugia, fil-waqt li l-avukati Jason Azzopardi u Therese Comutini Kakija qed jidhru bħala parti ċivili f'isem il-familja Caruana Galizia.